Inti ġieli konsultawk fuq din il-problema ta' nuqqas tas-sodod bħala backbench? Mhux direttament le. Din hija d-dikjarazzjoni tal-backbencher nazzjonalista u tabib Stephen Spiteri li f'kummenti ma' One News tkellem dwar il-qasam tas-saħħa immexxi mill-Ministru Joe Cassar. Wara l-backbencher Frans Agius, Stephen Spiteri huwa t-tieni tabib fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li ikkonferma li ma kien hemm ebda diskussjoni interna dwar il-pazjenti fuq stretchers fil-kurituri tal-Isptar Mater Dei. Mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni tal-eks kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija Stephen Brincat dwar intil politiku fuq min għandu jiddaħħal għal kura tal-kanċer, it-tabib u deputat nazzjonalista Stephen Spiteri wieġeb hekk. Ġustifikabbli għalik li jkun hemm intil politiku? M'għandux ikun hemm intil politiku naturalment f'dawn id-deċiżjonijiet. Mistoqsi jekk il-Ministru Joe Cassar għandux jirriżenja, Stephen Spiteri qal li mhuwiex kompitu tiegħu li jwieġeb. Inti fl-opinjoni tiegħek il-Ministru Joe Cassar għandu jirriżenja? Ma naħsibx li għandna nixlu f'dak il-mertu. U għaddefenda l-Joe Cassar billi fissru bħala Ministru serju. Joe Cassar qed imexxi kif suppostu, huwa Ministru li nafu personali huwa Ministru li qed jagħmel xogħlu. Skont Spiteri, il-Gvern qed jindirizza il-problemi fil-qasam tas-saħħa. Nifhem illi ikun hemm ċertu problemi li wieħed irid jittakilhom u m'għandix dubju li dan il-Gvern konxju tagħhom u qiegħed jittakilhom. Qal li taħt it-tmexxija ta' Joe Cassar, is-servizz tas-saħħa f'Malta huwa fost l-aqwa fl-Ewropa. Naħseb li Malta qed noffru servizz tas-saħħa li huwa ta' wieħed mill-aqwa livelli fl-Ewropa.